Nel-awkom ez zahwa maltinu għawċin għal-lejla, għal-messax tal-lejla. Għabel ma nat il-mikrofonu fidejn il-wet minn l din il-knisja, River of Love, knisja. Alleluja. Nisċiqnej dal dawk li. Naxseb ħafna għed minnkom dawk li forsi tinnu tawu tibdow t-isu ċertu għaffariet. Intom għed tindunaw kemmet nisimaw b-mewt nisimutu nis overdose, nis suicidio, nis in atlu. Eze f-Deċembru ta' 2021. Il-mulej kintani kelma għal u Użgur il-maġġoranza jom, eze mawiex ma b bis f F'Malta ġi spirtu ta' mewt. bis serjeta t-nidilkom. li għaw min għandek kull dritt t Imma għal minu tal affaritiju u jixtieq jersaq lejl mulej, dan huwa l-opportunità tiegħek biex tinsaq lejn Kristu biex ikollok il-ħajja ta' dejjem u protett minn dak li għati qed jipprova jagħmel dinjan fid-dinja pajjiżna. Nixtieq nistiednek biex tisma' l-kelma tal-bolej lejla u għal kolla l-intu intom sara Kristjani ta' kwalinkwa denominazzjoni. Inħeġġitkom biex intom ma for granted meta l-mulej jitkellem mill-qaddejja tiegħu. Alla dejjem jitkellem f'kull staġun għandu messaġġ. Inħeġġkom Maltin u għawċin familja River of Love, mifruxa madwar Malta Wawdex, jitolbu kontra din il-ħaġa. U tolbu biex il-mulej għajem nis verament b'album imħedġa għalije. Amen. Grazzi tal-ismajtuni, ħanati għan fidej Ruben, għatuħ ċabċipa. Amen. Grazzi u gloria dejjem lil Molej. Ma nafx forsi jew um, jien qed nisma' ħażi, forsi tistgħu tollu li naqal Mike għax bax. Anyway. Grazzi u gloria l-Ġesu, għallelulja kaħjar. Grazzi. Gloria l-Mulej, l-Ahwa. ħna privileġjati li għadinaw l lahwa. Nishtiq li qabel nibda nirringrazzja l Alla li bil-grazzja tiegħu qiegħed u nirringrazzja l pastors tiegħi, il-Gordon John Manxew il Mariella li tawni din l-opportunità biex naqsam kelma hawnhekk għalina lkoll. Grazzi Gloria l tlobkom nitlobkom għom ċabċipa. Hallelujah. Kif diġa ħafna minnkom jafu, il-ħat il-lijadda, għalak disa snin, imwilet mil-ġdijt il-li n f'din il-komunita. Grazzi u gloria l-ġesu, halleluja. <laughs> Kem ħosni imbirek il-l-lum jgħataw, mux jgħat nitkellem għax jgħat fuq pulptu biss imma qiegħed nitkellem għali xina wielet mill-ġdid. U llum minħabba l ħadd li għadda għal disa' snin id-deċidejt blajnuna tal-mulej illi naqsam partijiet mit-testimonjanza tiegħi minn fej ħariġni l-mulej fejn kont. Merraq fil-ħmieċ, merraq fil-tajn, fejnijet il-lum. U dan sar għalix għalalla memxen li ma jistax ikun. Għalalla kollox jista jkun laħwa. Nishtiq li għabel ma nibda jina nħob nibda t-testimonjanza tijaj psalmi salmi erbajn. 40. Kull meta nkun il it-testimonja tiegħi nibda biha għaliex verament ekku. Ekku. Fejn jgħid it itta majt btama qawwija fil-mulej. U dan tas sawsar qabel ma ħajt il-mulej. U nizel ħdejja u sema lajta tiegħi. Minbir waħxi tal-lani. Min qalb il-ħama witt tajn Fuq il-blat edli li U saħħli il-mixi tiegħi. Ed li fuq fommi għanja ġdida. L-għanja li kelli nidejon offendi l-għalla. Il-lum l-għanja li għandi mfaħħal l-għalla. Għanja ta' tifħir l-lalla ti għaj. Halleluja. Mr. Adis, nir-ingrazzjak. Nir-ingrazzjak mulej tal-lejla. U nir tal-kelma li blajnuna ti għak se noħroċ minn fommi. Nitolbok mulej. Sabiex permezz tal ispirtu għaddis tijak inti t l-lupu t-trasforma l-lupu ta' dawn il-jumma prezenti kamaw u kem dawk li għedin jisimaw nan barra. Spiritu Santu wa inti li t-konvinċi d-dinja. Spiritu Santu ni tolbog biex lejla jissir e trasformazzjoni kbira fil-qlub. Fissem Ġesu Kristu, Spiritu Santu, you are more than welcome in this place. Spiritu Santu, grazzi li jinti jataw. Temnu li l-Spiritu Santu jataw. L-Spiritu Santu jataw. Il-prezenza di jaw tinħas. Il-lumu għal-waqt wa il-li t-poġi talba tija kuddim il-mulej. Għaw xaħat il-li għandu t-fal-żaraw? Kemm għaw minn għandu t-fal-żaraw nek? Għana jidilkom xaħġa. Il-mulej jajdinna illi minn qabel maħriġna minn ħdanomna u għak kien diġa fbina il-pjanijiet kienu diġa edin emmalina, pero xċitan u għawajs u bħalma Alla birke minn i xċetanja li t minn minnġu fammok. It-talbu għal għal għal-olietkom. U du għab serjeta U ħanirri għal-xiex għandkom titolbu talbu għal-olietkom. Xitlet s-nini lu, għaw nekken ġib nidem, vera b'nidem tal-mulej, ma nafx minna u jiftakru jismu Johnson Suliman. Johnson Suliman, dan ir raġel minn ġol Afrika, għajat il nis bisimom minn għawek, konna għazzabuċ, minn fuq il-pulptu. Is-sada, Afrikan, man domx li smiet li għanna ħna, tejt għabat wieħed. Unaf ċert li dal-bnidam tal-mulej ma kienx jieti għarra għali xajat li t-tiflatijaj. Kien jisima, u għadu jisima, kimm. Għajtella bisima. Mux ċajta. Għapart li għajat il-ħattijħor bismu għaw u kol. U darraġa l-ġifuqi għara ħafna jitkellem. Kellu vera id-don tal-profezija għal-għore, ġifiri, il-motta kif beda jitkellem. U għamet l is-sala kienet ippakjata bin-nies, speċjalment Afrikani. Għax użaw is-sala kienu ta' River of Love. U kell bżonn inkun naf xi ħaġa minn il-mulej u vera tlabtu l mulej biex inkun din ix ħaġa. U tlabtu fuq li tlabtu mill-bidu ta' tlet jiem li dak kien għaw li beda jużaw hekk. L-ewwel ġurnata ikellem il-nies ma kellimniex. It-tini ġurnata jkellem in-nies ma kellimni xie għamu lej. Għandi bżonn inkun naf, U l-aħħar ġurnata tlu għara mulej. Etlu kellem il-millik tar għandu U mhux lili. U dan ir-raġel niftakar kien ġie fuqi. U għalli dan il-klim, għalli ekbeda fejna l-maratijak kjaħt ma ġem bil-mara tijaj. Nisamma. U għajtela biex toħraċ, għaxed nilu għaweda, u ħarġed, U għalli biex noħraċ jina u koll. U għalli jiet narag, very sick child. Għalli ħriċt minn battalji u tħalf battalji. Għalli mbabdej tikber Għalli bdejta mela ma nis, illi ma kienuġ nis illi kellina mela maħħom, għalli xieħut minn spiċaw il-ħabs, jow setaw spiċaw il-ħabs in sejta za t kif kienu, ġivri għallu veru dan. Somma, mbad għalli il mulej jriti birka għdini s-sena u vera kien berikni għax il-barkit kienu nfetħu fuq i għal sena ġiviri. Eh? Ruqalli għalli għedna raggħi veri s-sikċċħe. Għalli x-xitan rriti uqt Għalli x-xitan rriti għax minċ-kuniti għalli x-xitan kin jaffin min setkun. Ommi messir, immo m me kristjani u daw la ma k noċ Pero jina vera kont kont fel radi. Batejt, batejt ħafna, ħafna u ħafna u ħafna. Batejt ħafna. Għattajt ħafna zmin l-isptar. U Tant għattajz mill l li l iskola kienu għamlu li ċertifikat miftuħ biex nfalli kol metaj kun l Lazma li kelli kienet għalila ħafna. Apparti li da ma kiena kura lija. Ha. Bħal ma għellum. Kon tissemmi l kelma ma azma, kienu jiddu l-akxin jinnis. Tlift ħafna ħafna skola. Illum għana f-skola mux għaxin njur għand, għalix ma kellix l-opportunita l-netalim. Batejt, ma stajx nikber ma tfal normali, u għan edilkom għalxix s saflaħar dan kollu, ma stajx nikber ma tfal normali, ħafna tfal illi kienu jelabu u jgħamlu jgħam ma stajx Missiri, Ovvijament, ma ta' kien jara għek id dali kien jidaj, ma jafx modi uħarħin. Min jaff kem, fissijata fil-ħodu fissatej, joħroġni fil-maltemp. Bix inkun nista niħon nifs. U jkisser kull ma jiġu qoddiemu għin. Jaf, kemmil darba provajw għan fuħ fija. Għal u maħalli. Għedni provajw għan soħ. Għedni għak merfisem għamel Kristu. Ommi tikpi, daħt nitkallmu 14 sena ta' sħaħ t-istatej. Sħabi kienu jajdu bejnietom. Ruben imhu Imot zaħir għalix il-medicina li jieħu u kemmu għamarit. Il-professur kien għajdu biex jiftaħ s bil-pilm u l-medicina. Ommi kien għadtejt minn jaff naraħx jikollu 40 sena. Kienet taħseb li ħammut. Ix-xitan attakkani, provaj sirni pero Alla ma permetti l Dan il-bniedem għalli u għalla ma għalliħx. Għax provaj uqplok. Da fejja f'dili li minġo l Afrika. għallin d-dej t un-bat u b'dej ma' kompannija u għekku? d nikber? n lazma b'de titla u b'dħaja kompletament ħażina! d-dej ma' nis at nis -jalladin nis ħallalin, nis kolħbib Kelli tajbin, ta' xma kelli Dejna mela ma daw nis minx koniti, ma fil-veru sens tal kalma kriminali, taf. Ma jibżaw min xeju, u ma jibżaw min ħadd. Il-missiri teħx kem kont natiħen kwiet għax kont u kien jispicċaj ma l-polozzija l-ħanud. Għax li li ovjament ma għinnuċi s-sebuni. U ma għoċ njidġilet ma t-fall, għont njidġilet ma rġil. Għamilt frejjeċ u podini xċuċu ma t-takeaways. Ovjament ma nistaxin s kollox. Għamilt ħafna f li għum ħafna, mux ftit. ħafna, xmet għabdejna ma' din il-kumpanija. Li kifet nejdilkom, jgħja kumpanija li t-faltan pari, il-ġenituri taħħob njogħu jgħaddu l-għum, għara maħna raxta mela maruben. Da' zek għravi gravi l ħħġa Għara maħna raxta mela maruben. Bejn nikber. U flok ir la għalik ta' sejra l ħajt Il-kumpanija waslitni, waslitni f'tarf, fej mux bis bat imma weġġajt il-ħattijħor. Weġġajt il-nis. U l-lum da nejda mux biex niftaħar bija, imma biex nati glorja l-mulej. Right? U għedġajt il nis Imbarazz mis-sejt u koll. Vizzijiet kellu u koll. Eħe, għamilti ħsara. Għamilti ħsara. Għax dik jgħal kumpanija li jena Gbelt fija. U li kikku ma kienx Missieri li zammi, li kikku l-lum ma nafx fejn jenajed. U ma Missieri għal-kem jiena kien jajd li, mux jajd li li, il-paljatta tarrazza. Paljatta, ma nafx. Kien jajd il-tarrazza. eżagġ. Għax kont kompletament. L-lum min jafni. Għennaj dilkom, kiko tafun id-dakizmin, għal-min jafni id-dakizmin, storja kompletament differenti. Għax għamilt għamma għadawin n-nis? Ma għonx nibżataj għun id-degħam iġħad? Bħiġħet nejt laqat ma kinnem, għazijiet? Pero għan, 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 ma taħsibx li għan, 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 bil għan, U jek stess jirna xileg titla, namal lejl, nitqalleb sa kem nġivilod un um si u... U eħd l-għak, dak li għandin eħd l-għak. pero xorta wahda marabiex laqal. Xorta wahda komplejt, nafx, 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 nafx. Nġrilem, nġril għaw, jisnifar fet minn fuq dik għall-oħra. <resultas> All Allah helisni minn ħafna farijiet. Nirringrazzja l-Alla, kull ħin u kull moment. però kien hemm xi ħaġa fija eżi saħwa, kien hemm xi ħaġa fija li kienet qed inti tħobb il-mulej. Però kont inħobbu ma mkonx nafu. Inħobbu imma ma nafux. Kont nitkellem mija u xorta waħda kemm kont nagħmel daw il-frejjeġ kollha li semmejdilkom. Rajt meta ġi ċans li ħadd min jaf kemm il-darba, kienu jieġu u jarrestaw n nies u ġili koll arrestawni. Mish l darba illi kienu jieġu jarrestaw il-nies. Nessiri siri mot me ta' kon zaħir minnħabba il-marda għalila li kelli ta' azma imman bħad, spiċa d-dent ninkwetajt mot iħor. posta jieġi f'nofsinar, panik bir, għax għadhom kemm marru l-pulizija l-ħanut minħabba li tifer iġġielet. bla rispett. Kont bnidem bla rispett. Kelli tfal. It-tfal, ovvjament, sfortunatament, ma stajx nibqa' magħhom, minħabba l iżbalji li bdejt namel u l-frejjeċ waħda wara l-oħra. l ħajja li għalla biss ikun jafejn jenijed. Niftakar darba minna u konti għed id-daran ċaħattu ftaħt il television u narra l-Pastor Gordon. Għatma rajdu għabel. Għessi xinu jgħajdu għadda rraġel, għatma rajdu fuq il-televizin. U għat nisimma. xaħġa kienet waħħalni nisma l-Pastor Gordon. Kienu jgħajdu li tibdix taqlib l-ib minnem, l-ib l-u minnem. ma kont nitkellem xej, u għan nifqan nisimmaw. Għastaf kamentni, Asta Faziz. Kementni. By the way, jissa jina kont bnidem etnajdilkom l-oppost, pero waqt il-li kont nara l-Pastor Gordon, kelli vizjoni li jiet fuq il-pulptu, kont għanni ħajt il-ġesu. Ma ninsijaqat, etnarani fuq il-pulptu ma Pastor Gordon. Mux għaw, ovvijament, xkallu U kod nara, kont nara, kod nara. Kien n-għizni, kien. U għanka n ringrazja l-għalla li għal kem u għem katoliku. kien jgħid ibni, jekt mut inti, ta' fejn n-għizni sajjer? Etti hoħ se ibni. U għatta għapa Għallik minn daw l-affarijiet, pero minn ġawa ma konxna il-għu jgħati tibdiex ta' ok Dibiex ta' darba ta' U ma kien xja'f, Xiet jitfa fija missiri U għalek jattilkom jitolbu Għallu li tkom mindu tkunu zahar Għax man sanak biza mindu jikunu zahar Għalix xietan tantu għajs Illi jaf u li tkom se tkunu Se U jitolbu għalijom Bix ma jimmiss laqqas wieħed b'seba' tarfu wieħed lil kon fi sem Ġesu Kristu. Insomma, u fejn wasalt. Eh, Pastor Gordon, u kont nisma' lil Pastor Gordon jitkellem u kien anqalni kien anqalni, kien anqalni, kont ngħid mamma mija. Da sawajat jajt jenissin laqqas konna fil-bibja. Għal-kemġili provajt naqraħa qabel, imma Għadda s għed u kreja ċertu, ġiet kreja ċertu biza Ma biza f-sens tajib. Għalix ma stax nebqa neġ dik il-ħajja li jna konti jgħed neġ. L-ispiċċajt, għabel ma norqod, norqot, kont inħoz vuċi fija jgħed jgħed inti tafli jgħed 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 U ma jgħed ma staġ. fost ħafna affarijiet oħra, darba għatti rrit nuħu deċizjoni u nibda neċ għal-mulej. Taf xieġifiri għalijat mur missjoni, dik li kienet. Ma nafx madjor, neċ għal-mulej, mur missjoni. U kont nitlop il-mulej biex jatini din l opportunità Għalix, ovvja, meta tkun ma xaħat, tilli ma jkun xirrit il-mulej. U inti titil il-mulej, miex faċli. U l-mulej, għamillet inti ta' kon bat nitkallam jaw, għabil maġajd, nivirro vlaħv. Għadda zmin, il-mulej milli li triq, taħni l-opportunita xortab għajt n kawlati. u l-ħati. darba minnam, ħad deċizjoni u morti d-dar għaj l-ura. U d-dar insiba <laughs> vera meknusa u battal għax la kena mitfalu, ma kena mħat. Bina jena ma tlaqt minna ma kena ċek. U għamel dan il-pass, għax ma mu l-infern. A parti li kont ħosċer mħabba la jġesu jen. Vera, konti ħosċer dumħabba la jġesu. Un iftakar kelli ġurnata ma kienet ċej sewa, sigaretti, li ma nejdlekx. U tant kelli dwejja fuq il-mort u d-dim kelli inkwattru tal-niftakar kien tal divina. U mort u d-dim u jaf li inti sem tkun taf. U bdejt niktu u d-dim il-molej. Għetlu kif t-dini ġewarajk, mulej? Kif t-dini ġewarajk? Etlu isni xit labla eru, etlu kif jahbad il-maltem fuqa bub nerġalura l-għura l Etlu saħħax li l-għura, jek n nġi għarajk. U niftakar l-għana fl-għada u laqas il-ġurnata ta' għara, Mort River of Love. Hazzabuċ, fittu 2014 fil-ħmistax ta' jannar. U tħalt f'din il-knisja mobbim ta' l dejja li ma' nejdlekx, id dweja li kelli fuqi, indannat. Ekkont, jisni indannat. Minar Kristu, kont jisni U kif tħalt River of Love, disastnin ilu, kif tħadri verov vlav, nara ħafna nisi kanta u jxeru u għet, għaw Għad-istoria differenti mil-qoddisa. Għad pjaċir. U l paster kien għar, jek għaw xaħat il-ġati ħajtu l-mulej fl-axħar, bħaj li il-priet, kanaf li kien sofo għax maddurri xek. U l-pastor fl-ħar għal jekka u xaħat ħajtu l-mulej, juħroċ u jgħadja ħajtu l-mulej. U jina omt mill-lowel dak il-ħina t-tissa ċans. U mort u d-dim kienem U l-pastor, pastor Gordon, nizel ranka tal-fuqi. Għittawa ħna jenqalbi bħi bħi bil-mija. Iftah id iftaħ id Għalli, iftaħ u dijk Uftah t u bħidħi jitlof fuqin, u l-għol k-kallma l-għalli, muġuħint. Azad. U bħidħi jitlof bit tank suet marra, li ġiet jitlobjen. Għaxen donajt li ma kienx lingwa normali? Eċinu jgħid. U l-esta. Mux mażmin ta' minn dak minn dak il-ħin. Minn dak il-ħin il-ħajja jimbidlet. U nistan ċertakom li ma saret lebda terapija. Imma meta jinżel l s santo fuq ek, emmek storja oħra hi, emmek u minn da' u jista' jitkellem. U niftakar kien hemm il-bar wara u ferħan f'daqqa waħda ħantir, ma nafx nimxi fl-arja jew mal tant dejt inħossni ħafif, waqqa' kollox minn fuqi mis ċajta ta', Entne, lateral, ta. Free, Et nejt dilko mux et seġera ta' Et ċġara Fri, totalment Ferħ kbir Id-depressjoni li konti inġor sparixxiet! xiet għawija li kelli tal Wow U bdejt nitkellem ma' n nisan wara fej bar daqs li kikuj li nġi of Love 20 sena. Mill-lada batt il-Facebook u batt niktaf fuq il-molej. Mill-lada li ġejt River of Love. Mill-lada bdejt niktab u neċċita ħafna ruħi bdejt għaliex in-nies da ma jafux ma jafux ruben peek. Da xed jagħmel f'daqqa waħda Ad-domana, u bdejneċi tarruħi li, jina ħad-deċiżjoni, jina rritnejx għal-mulej, jina rritnejx għal-mulej, u kont konvint li rritnejx għal-mulej, għamilt fuq 3-4 tl snin, wahdi d-dar jina, jek jieġi meliet, wahdi, right, rajt, apparti li kont nġi għaw kol, jek jieġi l-għolgħart s sena wahdi, jek nil-kol wahdi, norqot wahdi, in un wahdi, kollox wahdi imma kon determinat li ma nerġax immur f'relazzjoni perversa, f'relazzjoni li tmur kontra l-kelma talla. Kon deċiż. Illi rin nibqaddej din it-triq. Mux etnejt illi fi triq għat motru sa' għajada. Pero me totru kif tajt il-kelma talla stess alla ma jħalix t-mur għal u U jarġa jaħfek biex inti tibqa' dej. U hekk ġara. Ek ġara. għaddej. Disa snin fil-mulej. Għamilt żmien qasir li kont waqaf ċiftit mhux minn mal-mulej, però nista' nassigurak pastor. il siri spirituali. U għalek jina jataw l-lum, għaxint missiri spirituali. Li kiku jina għatma lejk bħala missiri, konx nerġan iġi. Imma liben jimmissja l-missir, u l-missir jilqaw me tajmu l-lura. Mux di u għal kas imma jem każ fej liben il-bnidem li ħalik ma jirġaġ jiġi, għax għatma jara kib missiru. Jint missiri spirituali li għalla użza, biex il-lum jena dak li jien bil-grazzja talla. U bħalma għamilt li li, għamilt il-ħafna ħrajn. U grazzja ringrazzja l-alla li kull-moment. Meta kont il-bot minn missiri spirituali, għalbi ma kienieċ għat ma kienet u tista teħdilkom il-marati għi. Pero l-mulej, ibni, mwgħur fej podġejtek U kontent li għetaw. Il-mulej salvani mill mawt fil-ġisem, kif diġettilkom il meta kon zaħir, u salvani u koll mill mawt tal-eternita. Pero, għanajd il wahda u tiħdux il-salvazzjoni ta' kon for granted, u għanajd il għala għalix biex inti inti l-inti l-lum, ġesu ħalla sprezzoli. Ġesu ħalla sprezzoli għalik u għalija. L-ewwel kapitlu 6 vers 20 u ħallas prezz biex inti salva, biex int terġa' tiġi rrikonċiljat mal-missier, biex il-ħajja tiegħek titbiddel u tagħmel transfer mid-lama dawl. Ġesu ħalla sprezzoli li rrit se maħalsux. Dik hija l-grazja. Għalek nitkelmu kif nitkelmu aħna l-luma u. Għax ma' nix religjon ma' mwula mil-bnidem. Mimlija tradizjonijiet ma' mwula mil-bnidem. Immanna l-spirtu ta' lavina U xame Kristu għalina. Ġesu ħalla sprezzoli. li U luqa kapitlu 18, vers 58, ġesu, emma mudija li bija għandi nitammet u ġdija għandi samadan sa jasal. Id-batija li Kristu irċiva fuqu, ġesu ġimadda sta, ġimadda s batija il mamodija dikija, xaħġa meta inti todos, meta inti tinżel taħt, ġesu tammet fit batija biex jakwista lilek, biex inti tkun tijaw, biex jiena tkun tijaw. Mi ċajta li ġesu jiġi mammet fl-umiljazzjoni, fit batija u fl-umiljazzjoni il-kelma tal-latejt, ta' laqqas setaw jarfu għahta. is swat il biex aħna l lumedin edin fejadin il-li xidrabi for granted. Is-swaqt il ha ġesu u jiddispjaċini għal min maqdar in nies li jitkelmu fisem ġesu Kristu għax vera ma tafux. Vera jiddispjaċini u nitħassarkom il-li t-provaw t b'daw l-affarijiet taf min għet t-zufjetta. Għet t b'dak liben, b'dik il-bint, illi għalija Kristu ġesu, laqqas jenara ma baqa. Għalija ġesu, il-kelma tal-la li għajdu da, mux jenet da. kapuljat. Tant għala, illi l-għadam stajtu d-dullu għax bada xma ta' meġġesu għalina. Fid-dem ti stess li huwa xerret, xerret demmu kollu, mux erba' atrieta. Uqdu għattenti meta t u binnistalla. Għalix Kristu tantru importanti fajneħ. Li ma tkunx fil-problemi, malla jħanna li kjak tindem. is il-li u ġesu, il-leħja mċarta minn ġawuċu, biex aħna, mux bis fuq dill-art, ma meta mutu, inkun nistaw ingawdu ħall eternita da' sekk rak importanti għalli ħalla. -e. Inti li forsi tejt jina għal-ħatma jina importanti. Inti li forsi tejt jo ti li twettaq taq suicidju għara ma jfett il-lekx ta' għaxadek ma tafx kem jarak importanti ġesu Kristu. Għara ma il u iġri lej ġesu ħatibda li u għaprepara lik. Is-swat il-li fuq u ġesu kienu bizzejet biex inti tfiq. Dotronomju kapitlu 28, jekk tmorru taraw il-barkietu s-saħtiet, il-bnidem li kien jidneb kien jamman konsekwenzi ta' mart. Issa jekk ġesu Kristu b'dak li jgħamil ħad nub, mela jenti minn diġħa diġi kastigat bil-mart, għalli ġesu Kristu diġġħa għal mart, diġġħa nub u diġaħal għal mart. Laħad nub għal mart. Bil-ġriħi tiegħu illi ġesuqa la fuqu. Aħna ksibna l-fejqan. Jak kint marit, never give up. Ib itlob. Għal iġesuqa la sprezz. Ximħabba kbira kellu għalina ġesuqa għandu. Għalina. Dinija, il-mamudija li ġesu jajt. X'ma modija. Emma modija li bija għandin ta' tamet u ġdija xidwajja kellu. Kien jafni xissajaddi. Samadani dan jiseħ. Id-batija li esperienza meta in-ata mimma l-missir. Għal-ftit ħin ta' minnimu l-infern għall-eternita. Għal-ftit Kristu twerwer flor tal-ġazzemani għal kien jaf il ħajen għata minn alla. Għalek jista jkun biet minni dan il-kalċi. Imma ma jem bedu minnek, Ruben imollin l-infern, Gordon imull l-infern, Ġawent l-infern, l-emma laħammur. Maridom xe l-infern. Hammur jien, Ġesu Kristu nferet minn mal-missier biex int ma tinferet għat minnu. Ta' fux ġifiri meta ġesu sardnu palina laħwa. Ta' fux ġifiri? Ġifiri l-adulterju li jena wetta, jew u jente daqs li Id-da li jena kont nidaj balla bil-Madonna right and center, daqs li kiku kien jidaj ġesu. Tal-biza, eh? Il-gideb li għont n daqs li ku għati ġesu. Id-dnub li aħna tant n for granted, u għallajħopp il-kolħat, u għallajħi fme, u għallajħi mux il-kolħat jahfer. Xinna? Ken n li l-spirtu tal mulej l qalbek, għazis, għaziz, għalli għattisimaw għem barra u jintom il-li għedna u l-lum u għatik verament revelazzjoni. Teħdux il-salvazzjoni for granted. Teċ, uħanaqa, mux darba, xie dak da kidnub, illi niħduħ for granted. Xie swilu l-ġesu? Ġesu jajt fi ġwanni 19-30 kollox mitmum. Dak li kellin għamil għalik. Għamiltu. Issa jinti, sta għalik, tittiġi. Jina diġi għamilt kollox, għankek ma tiġiġ. Dak li għamil għamilt għalik u koll, anke ma tiġiġi. Taraw li mħabba talla. Dak li għamil ma għal-dawk bis li għazlu, għta għamlu għal-kullħat, imma sfortunatament, mux kullħat għazlu. Mux kullħat, kullħat għabat il grazzja Kollox mitmum. messaċ biex bħal tas soltu dan. Jisni jena vangelizza l-belt. Ma jeportax, għanna bżonnu. Għanna bżonnu. U min minna kolla ma jiridux il-ġesu, wara li tisma dan kollu. Bilġriħet jawk sibna l-fej għantana, xerred demmu għalina kollu biex jatina l-ħajja l-jena, għax id-dem dikija l-ħajja. Right? M ma jiridu xil dan ġesu. Illi Xej, uwa sar saħta biex aħna kunu mbirka. Ektejt il-kelma fil-galatin. Ġesu mux insteħed sar is-saħta. Biex inti u jien, kull marridu nejdu lu, yes, Jesus, come into my life. U inti tkun imbirek, imbirek fil-prezenza malla l-dajem. il b'nidem li mux imbierek maqtuħ minn alla. Għal-kemem ħafna tipi ta' barkit. Min jajd li ma ridux il-dan ġesu? Għaw xaħd ma ridux il-ġesu? Għaw xaħd jajd irridu l-ġesu? Pero s-sastenna ftit, Inti -kol, -kol u koll ta' titħallas prezz. Mux daqs kam ħallas ġesu, pero inti u koll titqis in nafqa Għalix faċ li nġru lej ġesu, imma nifqu għem. Ġesu memx l jew jow mija jow mintix kem aħna determinati li vera rridu l ġesu Ġesu jgħidinna jina you know, ħobb ngħidha bl-Ingliż, count the cost. Iż il-nefqa, xinnu, xinni ja' nefqa. Mat-tew kapitlu 7, vers 13, ġesu, jajdan il-klim, għaddu il bib id-degja. Għaxwisa il-bib u spazzjuzza, it-triq li diħu għattel fin, u għafna u li għaddu minna. Imma kem u għaddeja il-bib u d-degja it-triq? li tiħu għal ħajja u ftit, ftit, ftit. Iti ċert li inti parti minn ftit Ftit ma li s Ftit. 25%, 20%. Aħna zguri li aħna parti minn dawk 20 Ġesu jitkellem fuq il-bibu, Ġesu jitkellem fuq it-triq. Il-bib ħafna jaslu għalih. Niġri lej Ġesu għaliex iż-żwiġ se jar ħażin. Niġri għaliex hemm xi mart. fid-dejn. Niġri lej minħabba problemi ta' xogħol, finanzi. Però mbagħad Emmi metri eżis u kol, ta? Ġesu u għalli jinti taċċetta l-ġesu, pero tri u mbatt timxija u kol. U tri, ħafna zat kif jiftħol bib, jirġaw jal-uħ. -uh. Għaxi tri, jaddejqa miħi komda. Miħi komda. Dejqa, miex komdu biex taħdemenna part il-ħotob u t-tumbat li fija Imma fl aħħar mill-axħar il-uniku triq li t-waslek għas-salvazzjoni. Nistħajjela meta ta' kontin kun il-ġim. U jena vera kontin hobbu l ġim U da' wahda mill-affajt li jħlestu kol min xabam barazz li kontin juhu me kont fl-aqwa ta' training illi bil-garanzija kienu jibbatun id-dinja l-oħra li kikup għajt noħodom, li kikub għadġeċ nati għajt il-mulej, minn jafsar minn il-lum. Għax la maġġibx rispet li l-ħattijuħar mux ħagġib li, la maġġibx rispet li, l Ma kienu jieġu, wow, mrrit il-strin sa' ġurnata ma l Ibes, paċ li t u ta'mel. U għek ħafna ta' jiddispieċin n-najt, ħafna. Għek ħafna. Jow għek ħafna. It-triq il-wisa jgħal paċi mannista d-dinja. Fimtuni? It-triq il-wisa li il ħafna jgħaddu minna hija l-paċi man nista d-dinja. Jgħak kint Kristjan ma jistax ikollok paċi man nista d-dinja. Jgħak għandek il-paċi man nista d-dinja xi ħaġa sejra ħażin. Ma tistax. Ġesu ma ġiex biex l paċi man nista d-dinja. Ġesu ġi jġib is-sejf. Ġi ġi l ewwel ħaġa li għamel il-mulej meta b'nidem it-ħajtu u għal jaqbdu u jinnaħħiħ minn fejn u jed. U meta jidħol il-sejf, tidħol il-persekuzzjoni. Jek tit il-ġesu, tit-tajtiva l-persekuzzjoni. Għalix, huma ma jistawx jifmu dak li jattifemend? Għalix, għallu l-oppost ta' dak li t id dinja? Dak li Alla u l-oppost. ta' dak li jiridu n-nista' dinja l kif inti t-istatkun fil-paċi ma n-nista' dinja T-iħux, b-sorpriza li jommo kontrik, li missira kontrik, li uledek kontrik, għaxar għaxa dinjam dinja għamlu li ċesu jajt bħal ma persegwitaw li li ħaj persegwitaw li l-kom, bħal ma ħarsu l-kelma tijaj, ħaj ħarsu l-kelma Il-qaddejmu u xaqwa minn sidu, maħni xaqwa minn Kristu eżiz. Maħni x! ma tiġi x persegwitaħt. Les li taqdu l-pakket tal-persekuzzjoni, jtejt? Ok, ta' un di kost, ħanozzu l-pakket. Laqqa li għandi l-Kristu miħaj. Halleluja. isin nefqa, ħafna żwiġijiet by the way, jitkisru, għalix ma jisuġin nefqa, ma jikkalkulaw sawa, Mela, is-semaw xie jajt ġesu. U din e dilkom l ma marix xnejt il ma ħan ħafna -e ta' min dawk li jazlu l-Kristu, di ma qabduwix, totalment ħarbit il-om, -um u għal-zmentwil, anka li ħarbit. ħarbet. Sakem ġit-stampa ta' wahda soħaf qalbi per mesta l-Ispirtu Santo. Jek xaħat, irrit jieġi warajja għandu jieċħat li l nifsu. salibu u jimxu warajja. Jekk xaħat irid tassaw jieġu għaraja jgħat jgħaj ġesu. les stanna għabel ma diġi. Lest li tċħat li għakin nifsek. Lest li terfa salibu kull-jum. Jekk mentiġ, U jenna nejdlek li ħafna minna l-jom miexin waraħ, imma miexin id-direzzjoni l-opposta. Offru ġisimkom sagrifiċu ħaj. Joġo pillalla jajdenna, Paolo. Xieġi firri? li jinti tiġ li l-għin u għu derfa salibek? Wan, it-tiħsibijetek. Tu, Jismek, tri, tej, 10, yedinna, -ya it teħġismek Tri, it qalbek. It-tieħ il-ħsibiet tiegħek ne k kabidlu korentin. Kapidlu Aħna n-wakku kull raġunimentu kull gburija li t kontra l-arfin Alla u jasru kull ħsib għall-obbedjenza tagħna il kristu Indi jasru kull ħsib. Kull ħsib ta' vendetta. Kull ħsib li tqarraq bħat ieħor. Kull ħsib ta' zina. Kull ħsib ta' serq. Ejdem l kristjan jisraq. o chema min a vadit așa galor. Dacă se o col. Chemau minie firma documenti. O mai cunoști că se post. Ca unde cost? Jek mux bi Kristu m'intix ħadd tkun kapaċi il ildaw l-affarijiet. Jekk inti Kristjan, iswani sewwa, jekk inti Kristjan u inti mwaħħal f'daw l it itlob il-grazzja ta' Sinna Ġesu Kristu tinżel fuq biex tinqala. Ġesu għajdu ħafna li huwa situ s-salvatur tagħna, imma f'diklerja għadu mhux is-salvatur tiegħek. Il-moment li tinżel il-grazja fuq ta' so' inti tkun tri daw t xenna għalija, il grazzja ta' la tinżel fuq ekot jgħaf. Ta' mel dawk affarijiet Protect your mind. Control room. Il-ħsibijiet. Jassar il-ħsibijiet. Kollo xibda me l-ħsibijan ka' xitan. Xitan ma' marx fuq għallu għallu ismajin għan it-la fuq it ta' li ħasib. Alla jgħaf il-ħsibijiet ta' għana bajde għaj. U fil-kobor tal-ħniena ti għaw, għet nindmu. Il-ħsib. Jassar il-ħsib, aziz. Anka jekk dik il-persuna, li għet tippjana biex tamel suicidju, għadek minn t-iġtal molej. Jassar fisem Ġesu Kristu dak li jassar u għajjan ta' għamana għaw. Unassigurak il-pjani għandu għalla li ku għagbir. Aw min hobbok, aw min jati kasek, min il-ġit. Aħna l-estilin il-qawkaw. ħalli tkun wieħed mill-laħwa, waħda mill-laħwa. Jassar jaħsib waħda. Tnejn, il-ġisem. Il-ġisem. 1 Korintin kapitlu disa. 26. Jien is-sek niġri mhux qis nibla Ma bħalli kieku qiegħed nati fil-vojt iżda ver 27. Nakkes blaħrax lil ġismi u njasru biex ma jiġrilix li wara li nkuni pritkajt lil ħaddieħor jiena stess insipruhi ikkundannat. Jassar il-ġismek. Sa' nifem. Illi jem proċessu koll. Ma fejna qalbek biex inti timxil u dim. Ken verament il-għallet najdlu mule jina din ma rriċnip għana mela imman li man kontrol fuqa. Kun onest ma l-mulej. Ija wahda mill-affarit li bidlit li ħajti. Li mallan kun onest. Jekk qed nitlob għal xi ħadd imma mulej m'għandix qed nitlob għal ta' Daj qed ipokrita ta' mhix qed mħabba mħabba lej il persuna ta' Nħabilu l mulej le Alla diġa f'kollox kollox qabel ma tnissal il-kelma jkun jaf il-mulej mhux qed nieħu gost ta' mulej qed nagħti eżempji ta' right mulej taf għal biex noħ nisman minn jajd li għammen, nistri għajni, please. Għax jina rin biex nati gloria li l-ek. Ta' falfej, għetni priet kajin. Għetni tkellem in ġenerali, ta' fej, Għax nishtiq li l wow għaw, x kellu. Le, mu le, mux għalek. Jina rrit il-bnidem jimbidel jirċiv il Dak li rrit, imma ma nistax, ejni! Għan uħroċ minna. Għetni d-dela kem il-mara? imma bħalissa nishtiq. Mulej, inti taf kollox fuqi. Mulej, inti ta' doni għal xiex, biex nuqnu bieċir bjom le, irridom biex nejn l ħatiħor biex nibni l ħatiħor muxa tinkun sinċir, muxa tinkun onest, mulej. Tara l-bidla fħajtek. Bissari da' nejdu. Kun onest mal-mulej. Bija kinti tħossok nintapokrita għajdlu. Dekat jistennik kelli inti tkun onest miħaw. Il-bqijat jitla għal xej tibqaw. Razzan il-ġisem, ħana jidilkom uħra. It-tipjib. Min għadu jibbejja posar kristjan, bil-rispet kollu tuħux għalik. Għanzi, jekk fija, għajdlu ħanitlop għalik. Imma għadek minti xħat razzan il-ġismek. Ġesu raznu kompletament fuq is-sali parik. Razzan il-ġismek, tipjib droga. Id-droga. Naf li miex faċli. Pero xem impossibli għal-alla. U diment li zaħid ħajdek il-mulej, inti diġa għandek il-għawalet għamela. Inti terġa taqa, mux għax ma tiflaxi zjed, imma xinti t-deċidi terġa t-mur għax inti welet mill-ġdid, minn iġed nitkellem għan nis li mumiex inwilda mill-ġdid, dik storja oħra, dak il-kas id-droga taħkem fuq, mux inti fuqa. Razzan il-ġismek, zina li tiġri ma dak, jom ma dik, jom ma nejluma għax miex kapaxi trazzan il-xawqata ġismek. Oddejta jista l-spiza biex timxi wara ġesu. Lest li timbidel. Verament. Lest. Zina. Xedu l-għadik li t ħafna għullat għamina. Dik Li mandik x-kontrol fuq l-iker. Għadik jitħadwejn. Kif jissemmi l-iker joċa dak. Għandek <laughs> bżon deliverance, da <laughs> Bla kontroll. Pawlu jgħed, kien momenti fej kont bil-ġuħ, kont bil li ta' s ma kienx jgħikol. Ma kien, kien kapaxi jgħirazza, u jgħed, jgħin kollox niflaħ, bis saxħata dak li għawini. L-alkohol. Il-ġliet. Kristjani, Ivan. Ja' tu blidej, mela mawx, għastilħak tejd l-omnofsta kelma. Għax jenna għra m-megdajf. Eja, mela mux xie panċink bek, u għata di biħax l-garax. Għax jenna għammek megdajf malajna għlajda, għadek ma' m-iċħalek n-nifseg bizzajed, għadek m-iċħalek m ġismel m-iċħalek U iċħalek m-iċħalek m ma' m-iċħalek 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 il-ħsibijiet, il-ġisem u l-qalb. Mattew 22, vers 7 u 30, Mark 12, 30, hopla la tijak b'qalbe kolla, b'qalbe kolla, b'qalbe kolla. kollu bil-qawat kolla, il-qalb li taqqat it l oħra maħħa. Il-qalb, proteġi qalbek, proteġi qalbek ġib lalla qabel ma taħseb, ġib lalla qabel ma taġi Ġib lalla l-ewwel, qabel taħseb, qabel ma Ta’fkem Taf kemm hija perikoluża l-qalb? L-iktar ħaġa li jrid minnek il-mulej u minni. Taf kemm hija perikoluża? iddilkom ngħidilkom xi ħaġa l-aħwa. Fl-iskrittura, fi ktib ta' Mattew, Ġesu, isemmi l-infern fuq zawġ nubiet partikolari. Ma tisimaw xie semmi l-infern fuq s-serq, mux għax jek tibqa ma matmur Ma tisimaw xie semmi l-infern fuq id-divorzju, mux għed nedirkom xie taqdu id-divorzjaw. Tisimaw xie l-infern zawġ affarijiet. L-adulterju u rabja lejhuk. U malik iktar dajfa fil-bniedem. U jamel ċara, aħjar taq taħdejk, idħol bit wahda fis salna tal-la. Jaqbillek, mill-li bidejk it infern L-adulterju, fil-qalb, jina nejdilkom, li jek tħares lej mara u t qalbe kull istess minnaħal ħal-ohra, daqs li kikwet mur maħħum u jgħat fil-periklu tal-infern. Ġesu jajda, jajd ek jajd fil-periklu li tintilef. Specialment il-nisa, u dwa għattenti x-tilb għax ta' l-umamotur. Għax għu ta' raġel u ma' Għax li Moħkomem. L-adulterju fil-qalb, ir-rabja, Ħaqq l-infern jajdlek ġesu, jek toqta l-ħuk f'qalbek. Kemet t-labu mannar, eżis. Kemet t-labu mannar. Hemm ħafna mi bedan barra lejn nies il ma kelmu kom lirkom, qat ma mlu l-kom xej, u tobo U la taqfu. illi jadim fil periklu li tintilfu, għala qal ek fej ma tifimx, t-kallem xej, taqta figura jizbaħ. Xolo għamlu sawa, mux billi li tin edab da gub Il-rabja, li nirrabja u l-ħuk għandeg għab t l loħta għandeg għab għala. Ma t-istax taħfilla, inu li t-tlop għalija, titlob li U kem nitkelmu fuq l-offizi, u għara ma t offiża x u importanti li ma t-ħu ta', pero attent li ma t attent li ma t-tijiex. Għadġesu jgħajtu, jgħak t mill-lizar, jgħak billek li t-orbot mażramon, u għadġin x-tajt nofsta baħar mill-li t-fix mill-lizar, أو مش هتيتكلم عن مين السايو هولوفنس؟ بس عن أتا وفي الوقت اللي تبقى تيجي أو هناك وبالبيبيا وتولي أو وتعمل يستا يكون خوك بيد أو تباد وتلقو مهبة فيك يومي مهبة فيك على حات ما فوق حات في سم جيسو كريستو بدون نكونوا في ما شئولشيين ونفهمو اللي احنا مين. وكل حات يسباليا كل حات حات مو بيرفيت من السماء الاسفل Da' kem zbaljajna kontra Alla, zgur ma' zbaljajni kontra xulxin. Zgur, imma alla U għadu għattenti kif nitkelmu anka fuq nis. Ġesu jgħajd l-ek, jgħak il-ħuk ta' iblax. Nintajja Ninta' jgħapal ġivjeri, ta' vojt. Diki. Ek il-kondanna ta' s Da' mux messaċ biex jikondannak biex taħbat mal l-verita. Għalli fidej il-mulej il-kawzatijak u juħuħ Il-vendetta jata l-mulej. Kul mandek ta' inti Pray for them, għaxek jieġesu. And bless them. Mux <much> għetnejt lek, ħalli jom jaddu minn fuqek left right and center ta' meġħi, da? Mux għetnejt jen. Pero għata' tent ċetjin ġemma f'albek, għalmeni wħedġak. Għata' tent. Għata' tent. Titlifx rruħek, għax il-ħajja ja' prezzjuza, għasab għara l-eternita. Għasab għara l-eternita. U li jinti bdejtejx, għat minn tħati għaf tazisti. Jek mux naħa, oħra, imma tazisti ti għaf, muħajkun jkun għat. U s-serħux ras eżis, dal-għat nala. U s-serħux ras kom eżis, għalix forsi l-mulej kellimkom fħolma, għalix l-mulej wettaq xi għedha mill-li għamlilkom, U tejt mela laqara, dik li kontent naħseb li għazina ta' kall-izbal, li għat the right place, jgħat ma' il molew il għans li għadij li għan kajek tit il-ujti jilek. Għaxalla għu ta' kelma. U ma' jfessix għax jkelmek fil-ħolm, jgħu jkelmek per mesta jgħu toħtok, jfessix li kolla xie in the right place bijaw. Għatmu muħan joran, grazzi mulej l-lum, għax il-bibja toħroċ mi u t Grazie mo lei. Ah, ċesu xinu li jitabbal b'nidem? Dak li joħroċ mil-fom joħroċ mil qalb Danu li jitabbal b'nidem. Għax mil alb joħroċ joħsibiet ħzina, til, adulterju, zina, ser xieda għarriqa għada, dawnu ma li jitabbal b'nidem. Għax minni salva ħajtu jitlivam. Imma min jitlef ħajtu għall ti għaj isa l Vera, tit isa n-nefqa, ma nipretendux li dan ħajsir millu għal ta. Pero dejjen fittex la Albert kun fil right in the right place ma l U titol bujtik lajnuna biex inti tasal. Titol bujtik lajnuna biex inti tasal. jum, għanna bżon nimmaturaw waħwa, għanna bżon nimmaturaw. ħajasal dak il-moment xie darba, innaqra prezz li aħna tinħalsu għaw, taf kem ħangaw fis sema Fil-sema la hemm iktar biki, la hemm iktar dweja, la hemm mart, la hemm tar faqar. fis sema fis sema jem lena talla. Jem mid-daw talla fuq e kontinwament. Il-ferħ u għanspjagabli. Għali, għax xe ma jitħol xem, ma jistax jitħol fil-prezenzat għalla. Għallu għada u l-għabda d-lama ma fl-għal ġu għanni. U għawertit, li jiva na dimitri id-dejqa. Għali fl-axar ħansi pil-wisa. Alleluja. U għawertit. Grazzi u gloria l-ġessu. Isimaw, xiet Mattew, l-axar skrittura 19, 29. Praise the lord 20. U, u kull min iħalli daru jowl l-ħutum. Jow l missieru jew l-ommu jew l jew ir rabatijaw tiegħu minħabba fismi jerġa' jirċivi kollox kollox għal mid darba iktar u jieħu bsemu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna l juma tal-ewwel jiġu l u tal-aħħar jiġu l-ewwel. di kost ħalli tibbenifika minn daw minn fuq dell art U tibqa tgawdihom fis-sema fejn naħna sejrin aħwa, sejrin għall-eternità. Id-gawdija mhux qed jaqaf naqra sagriviċċju tissa. Dan huwa żmien qasira kek ngħixu s sena li ma jistax ikun. Wertit. Wertit. X'darba ħatala għajnejk u tiftaħon fil-prezenza talla, mux għaxin t-kont perfetta, għalix inti rrit li tkun perfett. Għaxħat ma jkun perfett. Imma l-fat li inti xtaqt, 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 għalla jara xoq għatijak. Għalla jara xoq għatijak. Għalla mux għati li jinti fdaqqa wahda. Għisek ġesu Kristu ta' għallet jipretendi li n-ti li t bħal-ġesu Kristu? U għalla li daħki ħares, li n forz, lest li nitlef kollox, għallem ħabba talla, minn rrit jiġi għarajja, rrit jiġħad li l-nifsu jirfas għal-ħibu, jiġi les li tamela. Xidra drabi kun jibsat, ta' Xidra bi kolloktu d-deċizjoni li tejdu l-boyfriend baj, l-girlfriend baj, l-lommok baj, l-missilek baj, l-hutek, l ħbib ta' xol, jibdow jara kanti jibdow jara u stramp, fil-li kull faħrek u jitħak u jitċajt of fdaqqa wahda bil-kemi bil-kemi ħarsu lejk, jitkelmu min taħt l-sien, u għertit li tħarsu dak il-prezz, ħarsu. U għertit, jina d-dajt minnu. Nijes li fajnijom kont jisni fuq pedestal, meta kont fil-dinja, il-lum laqqa sadomi kalmuni. Werdit. Għand il-Kristu għand kollox L-imħabba talla għalina ija kbira laħwa. L-imħabba talla ija kbira għalina. Għati kollox l-mulej. Dak li tista ta' tijulu tijulu, li ma tistax ejdlu għajni biex natijulek. Iġri lej ġesu. Anke k'inti ujlet mħiġdid d-dġa. Iġri lej ġesu. U rranġa mal-mulaj mal-għajr k'imistajku. The time is short. Tella bux bizmin. ħat mandu garanzija li jada fil-ħodu ħajrġera xemx. Alla fuq dill-art u wahnina għans li t-mutis il-ġudizzju. Tella bx specialment aħna li diġa nafu ħafna farijiet. Tal-abx Ma jimportax, tlaf kollox, u għawertit fejdak li irbaħ. U għawertit. Għandek l-appost li kollox tilfu. Saċa daw fuq il-salib. Għandek il-Petru fuq il-salib. Ma jimportax għallu għanzi dawruni bil-kontra għazil-isfer.

Illum jgħat nejx għal ġesu, ma nimmaġinax l-inħares l ura dispjaċir u għandi. l ma għax ma Kristo Abel, l-mat ġejx riverov laf Abel. Unerġa sigurakom ma ta' un-il-ebda terapija. Kristu għad terapija di U għamiltu xa għamiltu, il-bib u għamiftuħal kullħat.

li t U du għattente raħwa. Jek kinti jgħatem għara għara dik il-kamera, u tismani, Għedlu dim minn qalbek il-ġesu. Jekk' daw il-nis li jgħidu u għavera, orini. U jellas li għatik ħajti. U bil-garanzija, jek kinti jgħonestu ħajorik. fiċċu l mulej laħwa, fiċċu l mulej fl-intimita, t mal mulej it biex jori konfijantkom zon t il-jaw, il il u t-irranġaw Il-mullej jħobkom, il-mullej ħobna l-kol, u zgur, il-li għamel dak li għamel, ma ħna konna fil-dinja wara għem ktarissa, il-li ħna tijaw. Ma naqtawx qalbna, anka jek ta' darbiet darbit, er irġa' -ja um -ġesu Kristu, never give up, er -ja -um. Sa kemm ma tandek ċans wa qajt ibqa' miexi, ibqa' miexi, ibqa' miexi. U tara kif l aħħar tibqa' wieqaf. Għaliex Alla qiegħed miegħek. Proteġa qalbek għax ħajkollok ħafna challenges. Ħajkollok ħafna sfidi biex qalbek tiġi mħasra. Oqgħod attent ma' minn tagħmilha. Oqgħod attent ma' min titkellem. Hoxsib qalbja keziz. Aċel qalbi kollox. Ejan umu bil-wifqa. Li muħabba tal li jina jagbira. U ekkalla ħab li dinja li baħt il-libnu l-wahdini. Għamil li naqa mużika kjoġbog. U ħab li d-dinja li baħt il-libnu l-wahdini. biex kull min jemmen fiħ ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġesu illum, għal-kem inti tijaw, irrit jintaqamijak personalment, għal-iċi drabi l-affarijiet l ħajja i memxi mħabba ktar minn dik li u jħed ħajtu mux għal-ħbibu ta' Anka jgħak kinti tobot il-Kristu, dak li għamil Kristu għamlu għaliku koll. Ġesu jħobbok tipperseguitax in-nistijaw, għax juħoda personali. Ġesu għallu lil Pawlu l-Apostlu meta beda jipperseguit għanni stijaw, għalix għed jipperseguit għanni. Għalix? Jimmux li l-għak mu lejn nis. li għed jipperseguit għanni stalla, għed jipperseguit għalili. Għallet juħda personali. Għallet jikollu għanni għamennek. fiex għin rritu għaffin nifstijak. Fix għin rritu għedin fiex hinerit nal uajnajna u manerġaw għat niftħuħam. Kemmu għahani nalla. Ingorru bix xej, nikritikaw bix xej. Pero kamil ċamilt. Ibni binti, jina rritna naħfillek, indem. Inħobbok u man immaġanan ix minnajrek. Da' nu Kristu dak li jamel fuq is salif għamlu, għax ma jirriċ li fis ma jkun minn għajrek. Ġesu jirri t-fejqek. Ġesu jirri t-jahilsek. Għaw xaħat għandu bżon fejqan. Għaw xaħat għandu bżon fejqan fil-qalb ti Għandek bżon fejqan fil-qalbek. Ejo għu għara l-għawa. Ejo, ejo, t-dajqux t-dej ux, oh, barra. Eja ħan faħru l-mulej flimkien. imkien minn jista jiġi yi jġi kullħat, eja ħan faħru l-mulej. Forse tista tiftħenna naqri rektar din il-mużika. Il il Halleluja. Grazzi mulej, gloria l-ġessu. Wow. Jesus. Jesus, Jesus. Kandek ka għab t-tikpi, Stand up the tired, Jesus, Jesus, Jesus. Glory.